Issa! Ħalluna! Aħna nagħmlu li rridu għax aħna annimali. Jekk irridu nomoħħtu fil-kitchen roll, meta ma tkunux id-daru nsib anke fl-envelop tal-missjoni ġenerali. Nara għafx dis-effettristan. Tistrih, Tistrih bil-labbettiqa, Sema tal-laboratorju. Anka, id-draw, aħna meta nazzu, ma nattux, għarajt, aħna nazzu li le. Għarajt, anka biex tomtu, għanna ċertu teknika li sviluppajnija bil-mod, dan ġisti swal, għanna rek. La, ħaqas akra maħti. U anka jekk neġġildu Madonna Santissima. Insomma, ma suġġett. Eżempju, għalt id-dar? Papa ċamalart! Papa ċamalart! Taf kien ġurnata nsefter infejkot, dodda xol, ommok, taf xaqat fi ommok u l-Christmas tree laqqa senti nizzila jisfred da' sek ħanitilek. Fuq papoċċa! Semmejtuna il-Christmas tree! ħad titlaqni u spiċċa kollu fuq papoċċa! U għam biex xazza mal papoċċa! U għajja! Għasek li bassajt għala fil-sodda? Tajtlix li għanka li għak t-ġiret għak fuq bassa. Ma jenna għamilna, tafx għamilna da. Jina, nistenni għadilla fil-sodda. Għala għamx minni għamilna għallejni. Manni titħol eżat. Nitlaqa bil-kwit. Naqfilha ek. U kif titħol għad intira bil-motor. Ma jtix kulħadd ix-shows tal-axħnieżer. Kemm ħanżilu. Tamlu intu l-għabis. Għala, tal-pepe u għolja bil-ħajju. Kanasli, għamlu. Għaj, jow ġinet bossula. Bossila tajlek murin ħasel. Jow għela muraħra. Ascoltazione, Jow għela, il-boss tajlek ħafri għadek tinħasel għana. Issa tiħu l-karabza karmux u t-pretendi li ma jħorġilx eksost. U ġieli kienet ħatitla ħatħassar 6 snin relazzjoni li għaj għas-sempliċi fatt li kolli basa. Ftitiġi. Morna mdaħlejna tal-Hembex. Mux li tara kiena li għas li tixtri hija Madonna. Kolla t-tibru. Nimxu t-ixpassi u niprofaw ju. Kien għandhom nimxijek. Sebt kantonier f'kwiju tal-lirtos. Tejk nisma' u tfajta, u badi bixejtu bil-malat. Ma jaqbadix il-salesman u jazbokkat għalli tfajta mister. U għemmek tkun raġel. Naqsebku, tajdu jinkont. Għalli, kmini. Għalli sa kif tkun taf kammu l-helbek, naqseb ħataħra taħtek.